Situazzjoni fejn Franco de Bono jgħat jiddikjara li ser ikun diffiċ li għalieħ li il l-appoċtijaw l-gvern ostingat jibqa ministru, ser ikun diffiċ li ħafna għal-Prim-ministru Lorenz Gonzi li jgħajla għal-parlament fottubru. Fl-editorial tijaw de Molta Independent jgħajt li fin nofs emmu ukoll il-konsiderazzjonijiet tal-prezentazzjoni tal-budget u l-voti marbuta miaw. Dan kollu jista jkun fisser li l prim ministru jistenna sa tal indipendenza f-Settembru u għara jsejjaħ elezzjoni bla ma laq għal-Parlament. U għad fiċ li jiejt dimol independent għal Lorenz Gonzi li jpodġi l-futur tal-pajis friskju billi jitħol għal-vot fuq il-budget meta għandu deputati li mandom xejn xitilfu u li mumix aktar mil-qwa fil-Partit Nazjonalista ġala darba tasal l-elezzjoni ġenerali. The Malta Independent State, il-li il-riski il-Prem-ministru jistajjiħu b vot fil-fotur, jistawħallu n-pat negattif fuq il-pajis kollu u jwadbu l-pajizna fin ekonomiku simili għal-dak li għaddej minnu ċipru il-li rat l-ekonomija taħħa titfarrak. il jajt li għal-ġit tal-ekonomija ta' pajizna ma jistax ikoll gvern il-li t u li juħu riski l editorial jiejt li il l-Prim Ministru jista' jipprova jekkan l-affarijiet matul is-sajf iżda ix-xaq issa sar ħofra kbira u għalek li sar jkun li ħafna għal Lorenz Gonzi li jerġa' jillaq għal Parlament f'Ottubru.